Weduna sptar state of the art u tawna biss barumbara. Din hija l-kritika ħarxa li qed issir fil-konfront tal-Gvern Laburista fir-rigward tad-deal illi għamel ma' Vitalz u Stewart ftehim li ġie kundannat mill-qorti b'deċiżjoni ċara tal-imħallef Francesco De Pasquale. F'diskussjoni waqt il-programm Endro Zoppardi on 103 l-avukat Franco Da Bono qal li l-Gvern ma żammx kelmtu f'dak li wiegħed għas-settur tas-saħħa f'pajjiżna u kien hawn li kritika b'qawwa il-mod kif seru l-affarijiet. Duna sptarijiet state of the art u medical tourism u tawna barumbara. Fussop. Daku, m'għandix għalfejn noqgħod tagħmel ħafna konsiderazzjonijiet legali, weduna sptar state of the art bil-medical tourism u tawna barumbara. Minnaħat tiegħu l-avukatu perit Robert Musumeci meta kien mistoqsim il-professur Endro Zoppardi jekk il-Gvern għamilx pudina f'dan id-dil, għażel li ma jwiġibx u jdawwar id-diskors. Ġifieri il-Gvern għamel pudina. Nitkellmu kif nifhem jien, please. Il-Gvern għamel żball kbir. Anki Joseph Muscat emmetti għadi. Jiġifieri il-Gvern ġie ingannat. Jasra. Hekk tgħid is-sentenza. Robert Musumeci mar għal din diskussjoni politika sempliċiment biex iwassal in-narrattiva tal-Partit Laburista u jipprova jiġġustifika il-ħażin li sar min-naħa tal-Gvern ta' Roberta Bela. Anzi wasal biex jgħid li l-Gvern ma ġiex ikkundannat mill-qorti, xi ħaġa li fatwalment skorretta. Tant l-avukat De Bono kwota partijiet mis-sentenza tal-imħallef Francesco De Pasquale fejn din is-sentenza ħarġet ċara l-kompetenza li kien hemm f'dan id-dil min-naħa tal-Gvern Laburista. Il-503, il-qorti tinsab ċerta illi ebda persuna li għandha l-qalba l-interessi tal-pajjiż ma kien jidħol għal tali obbligo onerużi jekk mhux għax imġiel b'mod fawdolenti u qarrieqi. Hawk ngħidu b'inġenwità, ħaddijielek. Ngħidu li daw b'inġenwità, imma xort għandi l-inkompetenza. Intant meta fid-diskussjoni semmit il-liġi li se ddaħħal l-abort f'pajjiżna, Franco Da Bono qal li l-Gvern daħal fisqaq fuq l-abort, liġi li issa donna tpoġġiet fil-ġemp u ntesit. Mhux qed nieħdu l-vot fuqha. Qiegħda dormant on the back burner, jafu li daħlu fisqaq, meta ġiet proposta il-liġi u jiena fejn ma qbilx. Jiena ma qbilx jiena abort mhux xi suġġett li ħobb nitkellem ħafna fuqu għax hemm ħafna minnu iktar kompetenti minni u mhux xi suġġett. Tkellimt għaliex għax dierli li qed indaħħlu l-abort b'erq. Marija Francaranza, Annet News.